Issa ħanot attent kif se ngħidha diex daqqa waħda ftakart fejn qiegħed bil-qiegħda. Għandek sound ħażin, għandek dawl ħażin, għandek reċtar ħażin. M'hemmx wis tajjeb. Ftit tajjeb li għandek. Ftit m'hemmx wis. Itnaq pessimist? Ħafna. Bissimlu aħna. Għaw xalli. Darba l-lum jettilha jien la nikbeħ sir konduttur kont se noqtolha dak il-ħin. Ma tieħux gost illi toħroġ barra dak li jagħmel il-podcast. L-aħħar baħna l-Lovin Award. Ħadd gost nixroba fuq red carpet, mhux se nikdeb. Jien naħseb li Malta hija pajjiż tal-krua. M'hemmx Unjoni Sovjetika sa qiegħda ssir fid-dar tiegħi din. Ħanka nistema' ġifieri nazzis. Hemm xi ħaġa fil-ġeni tagħna. L-arti mhix demokratika di waħda mill-problemi l-kbar. Naqblu 100%. Għalfejn tagħżel li tkun voċiferu. Qatt ma stajt naċċetta li xi ħadd jipprova jagħlaq ħalq xi ħadd. Il-mibeda tiegħi lejn iċ-ċensura bdiet propju dak iż-żmien.